Is-sena l-oħra madwar 500 persuna kienu se jqattaw il-miliet waħedhom. Imma għażlu li jċemplu biex jqattaw il-miliet mal-familja tal-Karitas fil-kurja tal-Arċisqof. L-ikla tal-miliet se terġa' ssir. ċemplinna! L-għodwa tajba, illum 8 ta' Diċembru, festa tal-Immakulata Kunċizzjoni, it-tnissil bla teba tal-Verġni Ommalla, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi mill-Oratorju tal-Kunċizzjoni li jinsab fil-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt Valletta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Bil-ferħ niċċelebraw illum is-solennità tal-tnissil bla teba ta' Marija, l-Immakulata Kunċizzjoni, li hija festa għażiża ħafna għax tfakkarna f'dak li Alla għamel magħna permezz ta' Marija u tfakkarna wkoll kemm Marija li hija omna il-koll tista' takkumpanjana fil-ħajja tagħna u tallimna fil-ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixra din il-quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla, flora ta' smawiet u paċi flat l-medmin ta' rida tajba. Nfaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana.
Int li jed fuq il-lemmin tal-missier ħennanina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, bit-tnissil bla teba tal-Verġni Mqadsa Marija int ħejjejta mara xirqa l-ibnek, kif int qist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex ħarist l-ommu minn kull teba ta' dnub, għamel li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltam fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kiel mis-siġra, il-mulej sejjaħlu u qallu, fejn int? U wieġbu, għax smajt ħossok fil-ġnien u billi jien arwin bżajt u staħbejt. U qallu, min qallek li jien tarwin? Jaqgħu kielt mis-siġra li għedlek ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li tajtni miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kielt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu li għamilt? U l-mara weġbitu, is-serb daħaq bija u kielt. U l-mulej Alla qal lis-serb, talli għamiltek int tkun l-iżjed misħud fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi kollha. Int timxi għal zaqqek u tiekol it-trab għal ħajtek kollha. In-nissel mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u bejn nisilha. U jaffiġlek rasek u inti tattanlu għarqubu. U lil-martu Adam semmija Eva, għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-jubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Raw it-truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, imbirek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu, li mlina f'kull xorta ta' barka spiritwali, fis-smewiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba quddiem l-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih u li adottati permezz ta' Kristu Ġesu. Skont ma oġob l-rieda tiegħu għat-tifħi tal-glorja tal-grazzja tiegħu u bija imlena fil-moħbub tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan infassal minn qabel minn min immexxi kollox skont il-fema tar-rieda tiegħu. Sabiex inkunu għat-tifħi tal-glorja tiegħu, aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lil Alla.
Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbierek int fost in-nisa. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Fis-sitt l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret, anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David, u x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Għaddan il-klim tħawdet u bdiet titħasseb bejna u bejn ruħha se tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha tibżax Marija għax int se tnissel fi ħdanek u jkollok ibben u semmih Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. U l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakob għal dejjem u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet l-Anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel. Weġiba l-Anġlu qalilha l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U ara il-qariba tiegħek Elisabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana u dan huwa s-sitt għalija li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu tela' miħdeha. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. F'dan il-kliem, speċjalment meta l-Anġlu jsejjaħ il-Marija mimlija bil-grazzja, għandna t-tifsira tal-festa kbira li niċċelebraw illum l-Immakolata Kunċizzjoni. Din hija waħda mill-meravilji li Alla għamel fl-istorja tas-salvazzjoni li il-Marija ħelisa mid-dnub sa mill-ewwel mument, mid-dnub tan-niżel sa mill-ewwel mument. U għamel dan propju biex lila iħejjija ħalli tista' tilqa' lil Ġesu fiha bl-aħjar mod. Aħna niċċelebraw illum din il-festa ta' tnissil bla teba ta' Marija. Nixtieq illi naħsbu ftit f'din l-om tagħna xtejdilna f'din il-festa għal ħajja tagħna llum. Ħanibda l-ewwel bil-kelma it-tnissil. Hawnhekk qed niċċelebraw f'din il-festa tal-lum it-tnissil ta' Marija. Fl-Evanġelju smajna it-tnissil ta' Ġesu. L-enfasi li hawn fil-festa tal-lum hija propju fuq iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja. Mela l-ewwel ħaġa li nixtieq anki li aħna narfu f'din il-festa hija ċelebrazzjoni tal-ħajja illi tibda mill-ewwel mument, mit-tnissil. Hawnhekk għandna il-festa tat-tnissil, il-bidu tal-ħajja ta' Marija. Aħna meta niċċelebraw l-Immakolata Kunċizzjoni kull darba qegħdin nagħmlu stqarrija illi nemmnu li l-ħajja tibda mat-tnissil. Mhijiex il-festa llum ta' ftit ċelloli li kienu mingħajr teba, imma ta' tnissil ta' Marija mingħajr teba għax il-ħajja tagħha bħal ta' kull bniedem ieħor fid-dinja tibda mat-tnissil.
U għalhekk illum l-ewwel nett hija ċelebrazzjoni tal-ħajja. Ċelebrazzjoni sabiħa ta' ħajja u aħna kull darba li niċċelebraw din il-festa qegħdin niraffermaw illi aħna nużżu il-ħajja sa mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. It-tieni punt nixtieq insemmi huwa dan illi llum hija ċelebrazzjoni ta' sbuħija. Il għaliex aħna qegħdin niċċelebraw lil Marija li tnislet mingħajr dnub u li baqgħet tagħmel dejjem din l-għażla f'ħajjitha u għexet mingħajr teba ta' dnub. Li jfisser illi hemm hi sbuħija fil-ħajja tagħna meta aħna inwarbu id-dnub. Allura f'Marija naraw l-isbaħ, isbuħija fil-milja tagħha. U kemm hija importanti din għalina li kull darba niftakru li aħna f'ħajjitna nixtiequ dak li hu sabiħ, kultant imma biżbal nażlu dak li mhux sabiħ, dak li fil-fatt huwa ekraħ u jġib il-kruha fil-ħajja. U allura llum hija din iċ-ċelebrazzjoni ta' sbuħija biex tfakkarna fl-għażla li għandna dejjem nagħmlu aħna li nażlu dak li hu irid Alla minna, dak li hu sabiħ, dak li fil-fatt jagħmel il-ħajja tagħna u tal-oħrajn sabiħa. U llum hija wkoll ċelebrazzjoni minn barra tal-ħajja u ta' sbuħija tal-umiltà. Il għaliex kull meta naraw il-Marija ma sa mill-ewwel mument fil-ġraja tagħha bħalma rajna fl-Evanġelju, dejjem naraw din il-persuna umli li kienet lesta li tilqa' mingħand Alla imbagħad dak li rid minnha għall-ħajja tagħha. Innutaw, meta l-anġlu għalilha slim għalik mimlija bil-grazzja, x'għamlet? Tkabret, tela għal-moħħa, tela għal-rasa, m'għamlet xejn minn dan, anzi l-Evanġelu jgħid tħawdet għax tant rata tgħidilha xi ħaġa kbira. I li kienet bniedma umli rata din xi ħaġa kbira tħawdet meta l-anġlu għalilha mimlija bil-grazzja, mhux meta għalilha iktar il qudiem int se jkollok jibben u semmi Ġesu, diġà kienet tħawdet b'dan li għalilha l-anġlu propju illa li xi kienet persuna umli. Alla jaħdem permezz tal-umli, permezz ta' dawk in-nies li ma jitkabrux, ma jarawx l-oħrajn dubbien, ma kapaċi jarfu li Alla irid li jilqawh f'qalbhom biex imbagħad jistgħu jgħadduh l-oħrajn. U Marija x'kienet umli, kienet dik il-persuna li laqet lil mulej fi ħdana u li mbagħad waslitu lill-oħrajn. Għalhekk illum hija ċelebrazzjoni kbira u nixtieq li nagħmlu din it-talba speċjalment lil din l-om tagħna li Ġesu tgħidilna bħala omna, nitolbuha biex iżomm lilna dejjem taħt il-ħarsin tagħha. O Marija, żomm idi f'idejk biex int takkumpanjani fil-mixja tal-ħajja tiegħi u tkun om li dejjem tallimni kif niċċelebra il-ħajja, kif niċċelebra iż-sbuħija u kif niċċelebra l-umiltà li permezz tagħha Alla jagħmel ħwejjeġ kbar. Issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna.
Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'milej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata tat Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum għam bejn iwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li meqjum weġġa' fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qama minn iwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew infaħru lill-Alla għal ġubijiet kbar li għamel ma' Marija meta ħelissa mid-dnub biex għamilhom Kristu l-Feddej u inresqu lil mulej it-talbet tagħna. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lil bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbu mulej. Għallimna mulej aħna niċċelebraw it-tnissil bla teba ta' Marija li aħna dejjem nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Għallimna nieħdu l-eżempju ta' Marija illi nażlu dejjem dak li hu sabiħ, dak li joġob lilek, dak li fil-ħajja tagħna iġib tassew il-paċi, l-imħabba u l-ferħ nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li qegħdin jgħinuhom jagħtuhom is-servizz tagħhom biex jagħmlu dan ukoll fuq l-eżempju ta' Marija b'imħabba kbira u b'ġenerożità nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, fl-Art Imqazza u għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk kollha li llum qed jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom f'dan il-jum hekk sabiħ, nitolbu biex il-mulej iberek lilhom lill-familja tagħhom u jżommhom dejjem fl-imħabba tiegħu. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. U nitolbu biex aħna dejjem napprezzaw dak li hu sabiħ dan il-post li qegħdin fih dal-oratorju mibni fis-seklu 17 u tantaw issa restawrat mod hekk sabiħ din is-sena. Nitolbu biex aħna dejjem ikonna dan l-apprezzament għal dak li hu sabiħ u nożżuh u nħarsuh għalina u għal dawk li ġejjin warajna. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. U Alla missier isma' it-talb ta' wliedek u ilqgħu mingħand Marija l-Verġni li saret Knisja l-Omm Immakulata ta' Ibnek Ġesu li miegħek jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fis-solennità ta' tnissil bla teba tal-Verġin Qazza Marija biex kif lila tajta l-grazzja minn qabel u ħarista minn kull teba ta' dnub hekk ukoll lilna bit-talb tagħha teħlisna minn kull ħtija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu mulej il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int ħarist lill-Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel u żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. U bekk ħejjejta bħala xierqa libnek u fiha wrejt il-bidu tal-Knisja, l-arusa tiegħu kollha żbuħija bla ebda tikmixja jew teba. Hi bħala l-Verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek il-ħaruf bla teba li ħassar ħtijietna u inti ħtarta fost kulħadd biex tkun għall-poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissibu Mattija tal-Anġlu f'ferħ kbir intejnulek. Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċiti, smewt l-art mlija l-glorja tiegħek, u sanna fl-għola tasmawit. Birek l-ġej fisem mulej, u sanna fl-għola tasmawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li xxerret għalikom u għall-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk
ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dobietna bħalma naffru minn ħati għalina, ma daħanniex fil-tiġri, isleħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxek jassaltina l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. ħaruf ta' Alla. ħaruf ta' Alla. ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħħi d-drubiet ta' dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mle ma jissoħrix tħol taħt is-safġaj, iżda kelma waħda, ruħi tkun fejqa.
Nitolbu. Mulleja latana tqarbina mqazza li għamilna tfejjaq fina l-ġrieħi ta' dik il-ħtija li minna b'aġeb kbir ħarist lil Verġni Mqazza Marija fit-tnissil tagħha bla teba' bi Kristu Sidna. Amen. Bel nitolbu il-barka ta' Alla, nixtieq nirringrazzja l-Fader Nicolas Doble li huwa rettur tal-Knisja tal-Ġeżwiti anke ta' dawn l-żewġ oratorji hekk importanti li issa qed jiġu dan ġie restawrat li ħor ukoll u allura ritornaw fi żbuħija tagħhom. Ningrazzja anke lilkom preżenti daw kollha li segwewna wkoll nawgura anke nistgħu niċċelebraw mod sabiħ ħafna din is-solennità ta' tnissil bla-teba ta' Marija. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj lill-Alla. Wasalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-oratorju tal-Kunċizzjoni li jinsab fil-Knisja tal-Ġeżwiti fil-Belt Valletta. Dan l-oratorju barokk inbena fl-ewwel nofs seklu 17 bil-għan li jipprovdi spazju ta' talb għal konfraternità imwaqfa mill-Kavallieri ta' San Ġwan. L-oratorju tlesta restawr tiegħu din is-sena fondi nazzjonali. Min ftit tal-ġimgħat ilu, dan l-oratorju qed joffri programm kulturali kull nhar ta' ħamis. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.